Fl-ewwel xahar tal-2017, l-iżbilanċ fil-Fond Konsolidat tal-Gvern naqas għal 15.9 miljun euro, jiġifieri inqas minn terz id-deficit sena qabel. Fl-istess perjodu fl-aħħar sena sħiħa tal-amministrazzjoni preċedenti, l-iżbilanċ fil-Fond Konsolidat kien ta' 129 miljun u 300,000 euro, 8 darbiet dak irreġistrat f'Jannar ta' din is-sena. Jikkonfermaw dan ċifri uffiċjali pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juru kif l-andament tal-finanzi pubbliċi qed ikompli jitjieb. Fl-istess waqt, it-tħul tal-Gvern f'Jannar ta' din is-sena kien 52 miljun euro iktar mill-istess perjodu is-sena li għaddiet. Żieda xprunata fost oħrajn minn żieda fit-tħul tal-income tax għalkemm din tnaqset f'erba' budgets wara xulxin. Barra minn hekk kien hemm dħul midwana, VAT u mill-bolla, evidenza ta' kemm żdied id-dħul tal-familji u n-negozji u kemm il-konsum privat u l-pagi qegħdin jiżdiedu. Barra minn hekk id-dħul minn fondi Ewropej żdied bi 22 miljun euro. Meta mqabbel ma' Jannar 2012, id-dħul tal-Gvern huwa ta' 104 miljun euro iżjed, żieda ta' 65%. Evidenza ta' tkabbir li l-ekonomija Maltija gawdiet minnu ta' din l-amministrazzjoni. Fis-stqarrija l-Gvern innota kif il-politika ta' galbu fil-finanzi pubbliċi qed wassal għal tkabbir ekonomiku qawwi. Permezz ta' dan it-tkabbir u mingħajr ebda miżuri ta' awsterità, pajjiżna fl-aħħar għandu finanzi fis-sod u kien għalhekk li l-Gvern qed ikun jista' jieħu tant miżuri pożittivi biex il-ġid jasal għand kulħadd.